Tul il-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd, membri tal-Protezzjoni Ċivili ġew imsejħa biex jitfgħu nirien li tkebsu fi 3 każijiet separati. L-ewwel inċident seħħa l-ħabta ta' 9:30 tas-Sibt filgħaxija fil-klinika tad-dentistrija f'Ħal Luqa, meta xi raġuni persuna jew persuni mhux magħrufa taw in-nar lill-bieb tal-klinika. Fuq il-post marru membri tal-Protezzjoni Ċivili li rnexxilhom jikkontrollaw in-nirien, kif ukoll membri tal-Pulizija u tim mediku mill-Isptar Mater Dei li assistew mara ta' 46 sena u raġel ta' 53 sena minn Ħal Luqa li kienu fil-binja x'int tkebbes in-nar u ma nataw l-assistenza medika fuq il-post minħabba d-dħaħen li belaw. Dwar dan il-każ infetet inkjesta mixja mill-Maġistrat Xarmejn Galja. It-tieni każ seħħa l-ħabta ta' tlieta ta' filgħodu f'Marsa Skala, meta l-Pulizija daħlula rapporti li kien hemm karozza qed taqbad fi triq il-Qaliet f'Witilajn. Immedjatament fuq il-post waslu membri tal-Protezzjoni Ċivili mill-istazzjon ta' Kordin li tfew il-karozza ta' tip Lexus li kienet inqerdet għal kollox. Madwar satejn wara l-membri tal-Protezzjoni Ċivili reġgħu ġew imsejħa biex jitfgħu nirien li ħakmu vettura ta' tip Suzuki fi triq l-iskola f'Ħaż-Żabbar. Filwaqt li l-ħaddiema tat-tifi tan-nar waslu fi ftit minuti, karozza oħra ta' tip Ford Fiesta u binja fil-viċin ukoll ġarbu xi ħsarat filwaqt li s-Suzuki nqerdet għal kollox. Fuq il-post is-sieħti mediku mill-Isptar Mater Dei kif persuni li kienu viċin fejn seħħ l-inċident belaw xi d-dħaħen, madankollu dawn kollha sofrew ġrieħi ħfief. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dawn it-3 każijiet għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.